Ix-xogħol fuq it-toroq illi jgħatwa ċ-Ċirkewwa u t-toroq f'Għawdex qed joħloq inkonvenjenzi kbar għal dawk kollha li jaqsmu l-fliegu għal Għawdex. Dawn l-inkonvenjenzi kienu anki identifikati bħala wieħed mis-sorsi ewlenin illi wassal għal impatt negattiv fuq in-negozju u t-turiżmu f'Għawdex fl-ewwel xhur tas-sena, partikolarment fi żmien il-vaganzi tal-Għid. F'laqgħa mal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA, il-Ministru Ostingat ħabbar li x-xogħol fuq it-toroq fil-Mellieħa illi jagħtu aċċess għaċ-Ċirkewwa ser jibqa' dej sa tmiem din is-sena, waqt illi ħafna mix-xogħol fuq it-toroq f'Għawdex ser jibqa' dej ukoll sa tmiem Lulju. Fl-istess ħin il-Ministru Gatt qal li x-xogħlijiet fuq numru ta' toroq f'Malta bħal dawk tal-Kunsill tal-Ewropa, Garibaldi u tas-Sea Passenger Terminal se jibqgħu għaddejjin sa tmiem Lulju. Dwar ix-xogħol fuq il-Marsa Underpass Ostingat qal li dan waqa' lura minħabba sejbiet arkeoloġiċi. Il-President tal-MHRA Tony Zara waqt li laqal l-Assoċjazzjoni tapprezza x-xogħlijiet li qegħdin isiru, żied li turist li jżur pajjiżna u li ma jara ebda forma ta' komunikazzjoni fuq is-siti fejn qed isiru x-xogħlijiet fuq it-toroq jgħaddi minn esperjenza xejn sabiħa. Il-Ministru Ostingat waqt li rikonoxxa l-inkonvenjenti kkawżat mill-fatt illi ħafna mix-xogħol fuq dawn it-toroq qed isir f'daqqa, iġġustifika dan billi qal li dan ġara minħabba dawk li sejjaħ bħala obbligazzjonijiet li joħorġu mill-fondi tal-Unjoni Ewropea.